L-iskema sigreta taċ-ċeduli li qed tiffinanzja d-dejn kbir li għandu l-Partit Nazzjonalista se tibqa' sigreta għaliex is-sistema minnha nnifisha hija hekk. Dan stqarru l-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus ftit tal-ħin wara li l-Kap Nazzjonalista ma rridx jippubblika l-lista tan-nies li jagħtu l-miljuni f'ċedoli lill-Partit ta' Delija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet jippriedka fuq it-trasparenza u l-kontabbilta, il-Viċi Kap tal-Partit f'Tal-Pjetà staqsejnieh jekk forsi jistax jgħid min qed jagħti l-flus f'ċedoli lill-Partit Nazzjonalista. B'David Aġus l-ewwel ġaba fit-tul u mbagħad qal illi le minħabba regoli li bihom taħdem is-sistema taċ-ċedoli tal-Partit Nazzjonalista. Le, aħna ma nistawx namluha minħabba li ma nistawx nagħtu l-ismijiet inħabba ir-regoli li bihom taħdem is-sistema. Fl-aħħar jiem il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ftaħar li hemm iżjed minn 500 persuna li taw il-miljuni lil partit f'Tal-Pjetà. L-iskema taċ-ċedoli kienet bdiet taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. B'Delija kompla jintensifika f'din l-iskema sigreta kif anki saħansitra saret bla limitu wara li neħħa l-massimu ta' 10,000 euro fi flus li jingħataw f'ċedoli. Mafus u skondu nstaqsuh fuq it-trasparenza fil-partit li jmexxi is-sibt filgħodu, Adrian Delija qalinna li ma jistax jippubblika l-lista ta' min qed jagħti l-miljuni lill-Partit Nazzjonalista. Forsi la darba nifhmek li mhux se tippubblika din il-lista. Le ma nistax, mhux minix. L-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil kien ftaħar bl-iskema ċedoli li jagħmel il-partit tiegħu. Busuttil kien saħaq li l-iskema ċedoli għenet li Partit Nazzjonalista immens. B'din l-iskema sigreta l-Partit Nazzjonalista jipprova jiżgiċċa mill-arbil tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti li Gvern Nazzjonalista kaxkar saqajh fuqha u baqa' ma daħħalix. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.